5 snin fid-Delta Muscat huwa dan il-mod li bih il-ġurnali ddeskrivew il-5 snin ta' Roberta Bela fit-tmexxija ta' Kastilja bil-gazzetti stess jirrimarkaw kif dawn kienu 5 snin ta' riżenji, skandli, dberbiq ta' flus il-poplu u U-turns, gvern li falla f'diversi oqsma fejn in-nuqqas ta' leadership kienet raġuni ewlenija li tabnet l-avvanz ekonomiku li jidher mill-istatistika. Il-Gazzetta de Malta Independent on Sunday tajt illi dan l-anniversarju qed ifakkarna f'diversi skandli li ħakmu l-gvern ta' Roberta Bela li fil-bidu kien wieħed tmexxija nadifa. Dan apparti li spiċċa jmexxi gvern mifni b'diversi riżenji bil-qasma fil-grupp parlamentari tiegħu tidher dejjem aktar evidenti. Il-Gazzetta il-Mument tażel it-titlu Fallejt u tanalizza s-sitwazzjoni preżenti fil-Partit Laburista bir-rabja lejn Roberta Bela tkun dejjem aktar evidenti. B'saħħtu ħafna t-titlu li użat il-Malta Today bil-Gazzetta tajt li Bela falla minħabba li għażel il-kontinwità u spiċċa implikat fi diversi skandli ta' korruzzjoni. Iżda forsi l-aktar front page b'saħħitha kienet dik ta' Times illi għażlet illi ma tagħti ebda spazju lil Roberta Bela insinifikanti. Fuq kollox Roberta Bela se jibqa' nfakkar għall riżultati li kellu l-Labour fl-MEPs fil-fatt f'Ġunju illi għadda apparti li tilef siġġu fil-Parlament Ewropew tilef ukoll maġġoranzi f'numru kbir ta' kunsilli lokali.